13 ta' Novembru San Stanislaw Kostka, konfessur u novizz Ġiżwita, għex bejn l-1550 u l-1568. Kien it-tieni wild ta' Giovanni Kostka, senatur tal-Polonja, twieled fil-kastell ta' Rostkowo u flimkien ma' ħuh Pawlu sentejn akbar minnu studja d-dar u mbagħad ta' 14 mar miegħu il-kulleġġ tal-Ġiżwiti f'Vienna. Kien moti minn xkunitu għat-talb għall-istudju u ma kienx jisma' kliem mhux xieraq bla ma jħossu ħażin. Sħabu fil-kulleġġ kienu jistaġbu bid-devozzjoni u bil-ġabra tiegħu. Ħuh kien ta' sikwiet jiddieħaq bih u jsawtu, iżda Stanislaw ma qatax qalbu, anza darba wieġbu, ġurnata qatt naħrab u mbagħad ikollok tfisser lill-papà u lill-mamà għaliex ħrabt. Kien jitqarben il-ħdud u l-btajjel, isum il-jum ta' qabel u dejjem f'kamartu jitlob jew jistudja. Wara kważi sentej marat u xtaq jitqarben. Sit id-dar Luteran ma rridx, iżda f'dera ġew iqarbnuh żewġ anġli. F'dera oħra il-Madonna qaltlu li mewtu kienet għadha ma waslitx u li kellu jidħol Ġiżwita. Malli fiq talab lill-provinċjal Patri Maggi iżda dan beża jaċċettah Vienna billi missieru ma kienx irid. Allura il-qaddis qataħħa li jitlaq bil-mixi għal Ruma 350 mil. Wara li waqaf Diligen fejn il-provinċjal Canistio żammu 3 ġimgħat tela għal Ruma ma' 2 oħra fejn il-ġeneral Borgia aċċettah. Lebes ta' novizz fit-28 ta' Novembru tas-sena 1567 ta' 17-il sena. Ħa bħala dmiru li jaqdi dmirietu kollha bil-perfezzjoni. Ħajtu saret orazzjoni kontinwa. L-imħabba ta' Ġesu sagramentat kienet tidher fix-xela ta' wiċċu meta jidħol il-kappella. Iżda dan il-mudell tan-novizzi ma kellux ħlief 9 xhur ħajja. Ftit jiem qabel mewtu ħabbar li għandu jmut fil-festa tal-Assunta. Miet fit-3 ta' filgħodu tal-15 ta' Awwissu. Ħuh Pawlu kien wieħed mix-xhieda prinċipali fil-proċess tal-kanonizzazzjoni. Ta' 60 sena talab li jidħol Ġiżwita. Il-Papa Benedittu XIV ikkanonizzah fl-1726. Din li ġejja hija kitba tal-qaddej venerabbli ta' Alla Dun Juan A. Hardon Ġiżwita mill-kitbiet tiegħu fuq San Stanislaw. L-ewwel lezzjoni li nitgħallmu minn dan iż-żagħżugħ qaddis San Stanislaw Kostka hija li jista' jkun hemm qudussija kbira anke fiż-żgħażagħ. Fi kliem ieħor Alla mhux biss ma jħares lejn l-ebda wiċċ, huwa ma jħares lejn wiċċ l-anġli. L-essenza tal-qudussija hija fil-grazzja li hu jagħtina. Alla jagħti l-grazzi tiegħu lil min jixtiequ, f'liema kwantità jixtieq, u aħna min-naħa tagħna għandna nirrikonoxxu dawn ir-rigali tiegħu, napprezzawhom u nikkultivawhom. Iva, jista' jkun hemm qudussija kbira fiż-żgħażagħ. San Stanislaw kien miġbur, umli, kellu d-dixxiplina li jevita konverzazzjonijiet bla sens. Fidil fir-rwoli u fir-relazzjonijiet tiegħu, studjuż, jilbes b'mod sempliċi u jitlob ħafna. Forsi l-eżempju konkret tar-raġel li dwar insibu fit-tieni ittra ta' San Pietru, raġel li joss il-fidi tiegħu bil-virtù mal-virtù l-erf, mal-erf ir-rażna, mar-rażna is-sabar, mas-sabar it-tiba, mat-tiba il-ħbiberija tal-aħwa, mal-ħbiberija tal-aħwa l-imħabba. It-tieni ittra lil Pietru, kap 1 versi minn 5 sa 7. Qabel ma sar wieħed minnhom kienu diġà jinkuh billi laqmuh il-Ġiżwita.
Il-fidi tiegħu talbet lit-tama biex takkumpanjah biex tfarġu fit-taqbid psikoloġiku u anke fiżiku kontra familtu. Il-fidi għenitu jirrealizza li Alla kien miegħu. Kien għalhekk li aktar ma kien ikollu dbatijiet, speċjalment mingħand ħuh, aktar kien jirċievi provi li Alla tassew iħobbu dejjem iżjed. Sakemm ġurnata waħda il-fidi tiegħu tat in-nar għall-imħabba. X'setet kienet ir-raġuni jekk mhux l-imħabba li tħeġġet fil-qalb ta' dan it-tifel biex hu ħalla l-ġid materjali u l-ġejjieni politiku tiegħu. Ma beżax jaffaċċa t-teddid tal-ħallelin fit-triq, bata minħabba l-klima u għadda mill-inkonvenjenzi kollha tat-toroq post medjevali infestati mill-ġdied bejn il-Kattoliċi u l-Protestanti minħabba r-Riforma, waqt li jivvjaġġa mill-Awstrija lejn Ruma it-tul ta' nofs il-Filippini. X'kienet hekk mhux l-imħabba dik li kkonvinċiet lil Stanislaw fl-aħħar biex jaħfer lil ħuħu lil missieru għall-abbużi kollha li għaddewha minnhom. Illum aħna nunuraw bejra qaddisa lil dan iż-żagħżugħ li ġielet u għal fuq in-naħa ta' Alla għax tassew minkejja djufija anki tal-età tenera tiegħu huwa qatt ma ħalla lil Alla. Naħseb li jekk tfisser li tħobb li tibqa' granfat jew igranfata ma' min tħobb u ma titilqux, jiġri x'jiġri. Għalhekk meta ngħidu Alla jħobbni tfisser Alla ma jħallini qatt. Nicholas Sparks fin-novella tiegħu Il-Messaġġ fil-Fliexkun jgħid: jekk inti tħobba, jekk hi tagħmlek ferħan u jekk tħossok bħal diġà tafa, allura tħallihiex titilqek. Ittraduċi din għar-relazzjoni tagħna ma' Alla u ssir jekk inti tħobb lil Alla, jekk Alla jagħmlek ferħan jew ferħana u jekk tħossok bħal tafu, allura titilqu qatt. Imma l-mulej huwa akbar minn dawn il-ħsibijiet li qed insemmu, huwa aktar profond f'imħabbtu minn Nicholas Sparks għax Alla għal Alla anki jekk aħna ma nħobbuhx, anki jekk aħna ma nagħmluhx kuntent bina u anki jekk inħossuh bħal barrani minkejja dawn u qatt mhu ser jitlaqna. Fil-lejla ta' qabel it-tluq tiegħu minn din id-dinja, Stanislaw kiteb ittra lill-Verġni Mqazza Marija u talabha biex issejjaħlu għas-sema biex hemm ikun jista' jiċċelebra magħha l-anniversarju glorjuż tal-assunzjoni tagħha. Il-fiduċja tiegħu fil-Madonna li diġà kienet ġabitlu ħafna sinjali favorevoli kienet għal darb'oħra ippremjata fil-15 ta' Awwissu għal ħabta ta' 3 ta' filgħodu waqt li kien miġbur b'devozzjoni jitlob lil Alla, lil Qaddisin u lil Verġni Marija miet. San Stanislaw kien ħa għalih bħala l-patrun tax-xahar tiegħu ta' Awwissu lil Martri Gurjuż San Lawrenz u għadu nur tiegħu huwa kien iwettaq xi penitenza jew devozzjoni kuljum. Lejliet il-festa tiegħu huwa kiseb permess biex jagħmel id-dixxiplina. Filgħodu mar għat-qarbin u mbagħad poġġa quddiem l-immaġni tal-Qaddis littra indirizzata lil Marija li fiha talab li jkun jista' jmut fil-festa tal-Assunzjoni u talab lil San Lawrenz biex hu jippreżenta il-petizzjoni tiegħu. Jippreżentala il-petizzjoni tiegħu. F'dak il-lejl qabdu deni ħafif li madankollu żdied b'mod maġġel u lejliet l-Assunta u arċiva l-aħħar sagramenti. Imbagħad waqt li kien qiegħed imut u ġab miegħu ktieb żgħir li kien fih litanija li kiteb hu tal-qaddisin li lilhom iddedika kull xahar u beda jinvokhom kontinwament. Fit-3 ta' filgħodu fil-festa tal-Assunta wiċċu iddawwal f'daqqa bil-ferħ, ħa l-aħħar nifsijiet u telaq ruħu f'idejn l-Omm ta' Alla li kienet ġiet biex teskortah lejn is-sema. San Stanislaw jallimna f'kull prova tal-ħajja u fuq kollox fil-mument tal-mewt li għandna nirrikorru għand il-Madonna u l-Qaddis jew Qaddisa patruna tagħna jew patrun u nafdaw mingħajr biża' fil-għajnuna tagħhom. U inti, kemm tagħtihom importanza lil Marija u lil Qaddisin hekk li tgħix fuq l-eżempju tagħhom?
taħfer mill-min abbuża u qed jabbuża minnek b'imħabba għal Kristu li miet għalik? Lest jew lesta għall-imħabba ta' Alla taffaċċja kull sfida u kull kontrarju biex fl-aħħar mill-aħħar twettaq ir-rieda ta' Alla f'ħajtek? It-talb ħerqan lejn Alla, il-Madonna u l-Qaddisin qed jiswa biex inti titħeġġeġ għal ħajja aktar perfetta li tħejjik għal jum il-mewt tiegħek. Talba. Missier Qaddis, nitolbuk il-grazzja li aħna naslu għal-qdusija li inti xtieq tara fina. Atina l-erf hekk li nimxu wara ibnek, il-qawwa li nipperseveraw fit-tiġrib kollu li ngħaddu minnu, imma l-aktar Missier Qaddis atina l-grazzja li niksbu il-ħajja eterna. Sażuh prezzjuż San Stanislaw itlob għalina. Amen.